L-Aċċent hija rivista ta' tradutturi li jaħdmu mal-Unjoni Ewropea. Għar-rokna li jmiss, it-tim tagħna ltaqa' ma' Mark Vella, l-uffiċjal għal-lingwi mar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, sabiex jitkixxef aktar dwar din ir-rivista. Ir-rivista L-Aċċent ta' fil-bidu tagħha b'mod daqsxejn mhux tas-soltu għaliex suġġeriment kien sar mill-kap tad-dipartiment li kien hemm dak iż-żmien fil-bidu tad-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija Lussemburgu, kien Spanjol mhux Malti u qal in-nisma' ta' min tibdew toħorġu dir-rivista. U fil-fatt, rivisti bħal dawn fil-Kummissjoni Ewropea hemm biss tal-Malti l-Aċċent u mbagħad hemm tliet oħra tal-Ispanjol, tat-Taljan u tal-Portugiż. L-Aċċent ukoll huwa rari bħala pubblikazzjoni fih dan il-Kummissjoni Ewropea. L-artiklu fuq l-Aċċent jikkonċernaw it-traduzzjoni, ovvjament hija rivista mid-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija tal-Kummissjoni Ewropea. Hemm aċċenti li jkollhom aspett lingwistiku, pereżempju fuq l-ortografija, fuq is-sintassi, ġifieri dak l-aspett li huwa tekniku, però mbagħad ikun hemm anki suppliment ta' terminoloġija, artikli dwar it-traduzzjoni letterarja, ġifieri kull ħaġa lingwistika u letterarja, però b'rabta dejjem speċifika ma' traduzzjoni. Għall-ewwel nistgħu ngħidu li nħassil bżonn li dir-rivista ssir sabiex il-Malti jikseb status anki barra minn Malta sewwa biex id-Dipartiment jisseddaq bħalli kieku bil-preżenza f'rivista. Mbagħad il-popolarità tiegħu bdiet tiżdied beda jikber ukoll bħala magażin, ir-rivista bdiet tikber, iktar supplimenti, intervisti, iktar irkejjen b'suġġetti differenti, sakemm mbagħad bdejna nqasmuh ma' iktar nies Malta u beda jsir anki punt ta' riferiment tal diversi aspetti tal-firxa lingwistika u letterarja. L-Aċċent huwa wkoll nistgħu ngħidu riflessjoni tax-xogħol li qed isir mit-tradutturi tal-Kummissjoni Ewropea u tal-istituzzjonijiet Ewropea għaliex fih jikkontribwixxu anki tradutturi minn istituzzjonijiet oħrajn. Jiġifieri l-iżviluppi li jseħħu fit-traduzzjoni Maltija barra minn Malta, li ovvjament teda titraduċi eluf ta' paġni dwar suġġetti differenti, tista' b'xi mod jew ieħor tinfluwenza anki l-iżvilupp tal-Malti f'diversi oqsma hawn Malta stess. Huwa interessanti għal min ħobb il-Malti u anki ħobb il-lingwa, però għandu siwi wkoll għaliex jagħti lill-qarrejja spunti ġodda dwar l-iżvilupp tal-isim Malti, tal-letteratura u joħloq anke ħafna diskussjoni. L-Aċċent jitqassam xejn għal min ikun jixtieq il-kopji tiegħu u qed jista' jaċċessa ir-rivista u jsaqsi għaliha permezz tal-paġna tal-Facebook jew inkella jikkuntattja lid-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.